il-Mużew Marittimu, Forti Sant'Angelo, il-Mużew Nazzjonali tal-Gwerra, id-Domus Romana u l-Katakombi ta' San Pawl, l-Imnajdra, il-Ġgantija, Ħal-Safreni, l-Ipoġew u t-Tempji ta' Ħaltarxin ingħataw ċertifikat ta' eċċellenza s-sena 2017 minn TripAdvisor, l-ikbar sit elettroniku fid-dinja relatat mal-ivvjaġġar fejn eluf ta' persuni jagħtu rakkomandazzjonijiet tagħhom fuq postijiet u stabilimenti. Fl-istess waqt ħaġar imina tal-premju bħala l-għażla tal-vjaġġaturi. Biex is-siti storiċi ta' Heritage Malta nataw dan iċ-ċertifikat, ingħataw marki ta' 4 jew iktar minn 5. Il-viżitaturi mhux biss taw marka lil dawn is-siti, iżda ħallew kummenti pożittivi dwar l-esperjenza tagħhom. Fost il-mijiet ta' kummenti kien hemm bosta li kummentaw dwar is-sbuħija u r-restawri li sar Forti Sant'Angelo. Superb restoration, magnificent harbour views, beautiful and imposing constructions in the entrance of the port. The fort is impressive. Kummenti oħrajn kienu dwar it-tempji tal-Imnajdra fejn ħeġġew lil dawk kollha li sejġu pajjiżna l-btala biex iżuru dawn it-tempji impressjonanti. Do not miss this temple. Great history, great photography, very nice temple, impressive. Il-kamp ta' servizzi korporattivi ta' Heritage Malta Noel Zammit qal li din hija l-5 sena konsekuttiva li siti ta' Heritage Malta ingħataw ċertifikat ta' eċċellenza. Biex għal darb'oħra huma konsidrati siti ta' importanza ewlenija minn dawk li jżuruhom. Xhieda ta' kemm Heritage Malta tkompli taħdem biex l-esperjenza tal-viżitaturi tkun waħda mill-aqwa. Fil-fatt, f'dawn l-aħħar 3 snin, Heritage Malta għamlet investiment ta' madwar 33 miljun euro fis-siti tagħha. Mela, daw l-investimenti saru biex primarjament nirrestawraw daw is-siti bħal Sant'Angelo, Sant'Irmu, l-Katakombi ta' San Pawl, l-Katakombi ta' Bistra, u anka siti oħra importanti sabiex nagħmluhom aktar aċċessibbli lill-pubbliku. Ovvjament użajna tools teknoloġiċi sabiex ninterpretaw daw is-siti biktar mod avvanzat u innovattiv. Noel Zammit żied li Heritage Malta hija sodisfatta ferm biċ-ċertifikat ta' TripAdvisor, suċċess li jingħaqad mal-1,200,000 viżitaturi li żaru siti storiċi fl-2016. Fil-waqt li siti storiċi nataw prominenza wkoll waqt l-akbar avvenimenti li seħħew f'pajjiżna. Dawn l-avvenimenti importanti bħal presidenza kif semmejt iċ-ċogim, eċetera, kienu importanti ħafna sabiex nesponu il-prodotti tagħna fuq media internazzjonali. Ovvjament illi jkollok il-Heads of State imorru Sant'Angelo u joxew bil-prodott huwa ta' importanza kbira ħafna għal min ħajġi jżur is-sit.